Il-ħamis wara nofsinhar 4 immigranti ġew evakwati minn fuq dajsa illi kienet tinsab madwar 20 mil nautiku mill-kosta ta' Malta u 3 nisa iddaħlu f'pajjiżna permezz ta' helikopter għaliex kellhom bżonn l-assistenza medika. Fil-fatt jidher li 2 minnhom qed jistennew tarbija. Il-kumplament jiġifieri 99 immigrant iddaħlu f'pajjiżna għal ħabta ta' sija neqsin kwart. Bit-total ta' immigranti ilaħħa il-106 fejn 17 fosthom huma nisa u l-bqija jiġifieri 89 huma irġiel. Il-grupp ta' immigranti qegħdin jgħidu li huma ta' nazzjonalità Somala. Mill-bidu tas-sena l-hawn waslu f'Malta 1185 immigrant. Sa dan it-tant waqt programm fuq ix-Xandir Nazzjonali l-Kummissarju għar-Refuġjati stqar li jekk in-numru ta' immigranti li jaslu f'pajjiżna jeċċedu il-220 ruħ fis-sena, is-sitwazzjoni tkun katastrofika. Illi kif Malta naslu 220 arrival, Malta had its fair share. Għandha leverage tal-Ewropa. U ma tkunx tiflaħ iktar. U mhux suppost biex inżommu ma' leverage tal-Ewropa, mhux suppost ikollha iktar. Il-wasla ta' aktar immigranti tkompli żżid il-piżijiet fuq il-pajjiż u għaldaqstant huwa ġustifikati li l-Gvern jadotta politika dwar l-immigrazzjoni fejn jisħaq dwar il-ħtieġa ta' għajnuna konkreta lejn pajjiżna.